sultan tas-sema u l-ard. Il-kodba maqazza nisimo tkellim l-allu fiskin. Il-kelema tijet tkun id-dar li tkeċċi l-għamijiet. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Merba bikom illum li ġejtu għal din l-Ewkaristija. Għaddejna 6 jiem. Kull jum il-mulej tagħna 1440 minuta kull jum. Illum ħassejna li niġu għaw biex irroddulu. Taf kemm santuh? 45 minuta. U daw l-45 minuta jiddigunu l-fuel, l-enerġija biex namlu 6 jiem oħra ix-xogħol tad-dar ejjew ħut ninġabru l-kol flimkien. Fil-waqt nitolbu għal benefatturi tas-santwarju, għal dawk il-morda li talbuna nitolbu għalihom, għal kull min għandu xi problemi u kollha għandna, nitolbu l-Alla li jieqaf magħna. U allura naħsbu ftit fil-kuxjenza tagħna fiex inqasna dil-ġimgħa. Fil-familja, fil-uffiċċju, fil-factory, fit-triq, bil-sini, bajnejja, b'emili. U nitolbu maħfra. Jekk nħossu t-toqol tal-kuxjenza, hemm saċerdot konfessur qed iqarar. Int mallem twajjeb tagħna mulej ħniena. Int raj tajjeb tagħna Kristu ħniena. Int sultan ħanin tagħna mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna d-nubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nfaħru l-Alla, glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art li bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuġiet. Roddulek ħaj għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qattal tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-ola Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, għamel li norbtu dejjem ir-rida tagħna ma' tiegħek u naqdu s-seta tiegħek b'qalb safja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, quddiem il-weda ta' Alla, Abram ma qatx jitella u jniżżel. مش مكتوبة مش سوري لا سوري تسوي شيء عندك رجون عامل دين من بطة ورا وبول Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Eżis, quddiem il-weda ta' Alla, Abram ma qatx jitella u jniżżel jekk jemminx jew le. Imma saħħaħ fil-fidi
fil-waqt li glorifika lil Alla u żamm bisħieħ lil min kien għamillu l-weda min kien qawwi biżżejjed biex iżomm kelmtu. U kien għalhekk li dan ġie lilu magħdud b'ġustizzja. Iżda l-kelmiet ġie lilu magħdud ma nkitbux għalih biss, imma għad ikun magħdud ukoll lilna li nemmnu f'dak li qajjem mill-imwiet li Ġesu Sidna, li kien mogħti għall-mewt għal dnubietna u mqajjem għal ġustifikazzjoni tagħna. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu bħalma wiegħed fl-imoddi fom il-profeti għad-disin tiegħu. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. U jsalvana mill-weda tagħna u minn idejn dawk kollha li joboduna. B'hekk juri ħnina ma' missirietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Jiftakar fil-ħalfa li ħalef lil Abram missierna, li jagħtina l-grazzja li wara li jeħlisna minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha, bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu ħajjitna kollha. Imbirek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. It-tieni qari. Qari mill-Ittra lil-Lut, Ħuti. Meta aħna għadna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-smewiet, Ġesu bin Alla, ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna ma għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna, imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox, minn barra dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqta l-grazzja li neħtieġu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja. Alleluja. Bin il-bniedem ma ġiex biex ikun moqdi, imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għall-kotra. L-Evanġelju. Bin il-bniedem ġie biex jagħti ħajtu b'fidwa għall-kotra. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien ġagbu Ġwanni aħwa u li Zebedew resqu lejn Ġesu qalulu Mgħallem, dak li se nitolbuk irriduk tagħtihulna. Xi triduni nagħmlilkom? Staqsihom. Huma weġbuh. Ħallina noqogħdu wieħed fuq il-lemin tiegħek u liħor fuq ix-xelluk fil-glorja tiegħek. Imma Ġesu qalilhom ma tafux x'intom titolbu. Għandkom ħila tixorbu l-kalċi li se nixrob jien u titgħamdu bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien? Għandna qalulu. Imbagħad qalilhom Ġesu, il-kalċi li se nixrob jien tixorbuh iva u titgħamdu wkoll bil-magħmudija li bija se nitgħammet jien. Imma li wieħed joqgħod fuq il-lemin jew fuq ix-xelluk tiegħi din mhix ħaġa tiegħi li nagħtiha jien, imma hija għal dawk li għalihom kienet imħejjija.
L-10 l-oħra, l-Apostli, meta semgħu dan, saħnu għal Ġakobu għal Ġwanni. Imma Ġesu sejħilhom u qalilhom: tafu intom, dawk in-nies li l-bnedmin jgħadduhom bħala kapijiet tal-pagani jaħkmu fuqkom u l-gbarat tagħhom iħaddmu s-seta tagħhom fuqkom. Fostkom m'għandux ikun hekk. Imma min irid ikun kbir fostkom għandu jkun għaddej tagħkom. U min irid ikun l-ewwel għandu joqgħod il-sir wara kulħadd. Għax hekk ukoll bin il-bniedem u ma ġiex biex ikun moqdi imma biex jaqdi u biex jagħti ħajtu fidwa għal kotra. Il-kelma tal-mulej. Kull nhar ta' Ħadd, nibdew il-ħadd li għadda pereżempju, Kristu ikkorreġa il-ġibda żejda għal flus. Illum Kristu qed jikkorreġi fost l-Apostli il-ġibda żejda għall-ewwel post, l-ambizzjoni. Ħanaraw tliet affarijiet. L-ewwel l-ambizzjoni tal-Apostli. It-tieni il-lezzjoni li tagħhom Ġesu u t-tielet il-mudell fuq kiex aħna nfasslu ħajjitna. L-ewwel waħda, l-ambizzjoni tal-Apostli. L-Apostli umani bħali u bħalek. U dak li nħoss jien ħassew huma wkoll. Ġakobu u Ġwanni billi kienu minn tal-ewwel li marru wara Ġesu u kienu minn tal-ewwel li jemnu fih. Speċi jridu jagħmluha tal-kbar, speċi aħna aħjar minnkom l-10 l-oħra da. U allura marru talbu għal promotion. Il-Ġesu ta' x'talbuh? Mulej, issa fil-ġenna poġġina tal-ewwel ta' fl-ewwel post ta' ħanibbukjaw il-post. Mela. Koska maħna umani, jux veru. Forsi qed nitkażaw bil-Apostli, dak għadu ma niżirx l-Ispiritu Santu fuqhom. Imma jien u int l-istess ambizzjoni għandi. L-inkun l-ewwel, l-inkun l-aqwa. Anke l-Apostli ta' il-ħajja ssir competition għall-ewwel post. Tant li l-Apostli l-oħrajn ukoll saħnu għal daw it-tnejn għax huma wkoll kienu qed jippikaw għall-ewwel post. Mela jista' jkun ma jkun hawn ħadd minna li jgħid li jien m'għandix taf din dik l-ambizzjoni m'għandix jien ta' waqqas jien u x'qed inkellimkom jien. Anki jien inħossa għax aħna bnedmin. U ma rridux nimxu wara n-nies tad-dinja, rrid nimxu differenti. U Ġesu x'għamel? Sata għarra x'għandi hawn, issa tinsewx li Ġesu sejjer għal passjoni ta' diġà ħabbarilhom darbtejn. Sejjer għal passjoni u jara l-eżistiju ilu jieħu paċenzja bihom u xorda. U miskin sejjer għal biċċerija biex ngħidu hekk u ma jippikaw jikkompetu għall-ewwel post. Ma ċanfarhomx, interessanti din. Imma korreġihom ħelu. U x'lezzjoni sajtihom il-Ġesu? It-tieni punt. X'lezzjoni sajtihom? Għallhom tridu tkunu l-ewwel post. Hemm żewġ metodi, żewġ modelli kif tkunu on top. Hemm il-mudell tad-dinja. Il-kapijiet tad-dinja, il-kbarat tad-dinja, kulħadd jikkompeti għall-ewwel post biex jaħkem u jiddomina. Nafuha, l-istorja tad-dinja kollha hekk. Hemm mudell ieħor għalilhom kif tkunu l-ewwel post. Hemm mudell ieħor. X'għamel? Qaleb ta' taħt fuq. Qaleb ta' taħt fuq. Din il-ġibda. U tagħna metodu interessanti jisimgħuh. Tkun l-ewwel, oqgħod l-aħħar. Trid tkun kbir, iċċekken u kun għaddej.
dak mudell ma tantx jiżlilna. Aħna ma naqblux miegħu, bejnietna ma naqblux ma' Ġesu. Imbagħad toqgħod beċċuni jew. Kulħadd jgħaddi. Il-metodu ta' Ġesu. Trid tkun kbir, iċċekken ikun għaddej. Trid tkun l-ewwel, oqgħod l-aħħar. Għaqdi hemm il-punt li jrid jasal fih Ġesu. Minu kbir? Min jaqdi u ġol familja u ġol uffiċċju u kull imkien. Trid tkun kbir, aqdi. Trid tkun l-ewwel wieħed li taqdi u ssefter il-ħadd ieħor. Sant'Ambroġ li kien Arċisqof ta' Milan ikkummenta fuq dan il-metodu ta' Ġesu u jgħid l-istess kliem. Għażel l-aħħar post u tkun tal-ewwel. Trid issir kbir? Mela le. Fittex li ma tkunx kbir. Li taqdi u tkun kbir. Trid issir kbir? Iċċekken. Kieku din nadottawha ebda milli ġol familja. Minnu l-boss fil-familja? Għadda kol għattrida tal-boss, rrid ikun il-kbir. Il-kbir hu min jaraf jiċċekken u min jaraf jaqdi u min jaraf ikun tal-pjaċir. It-tielet punt. Din, ibqgħu ċerti l-apostli qed jagħmlu kif qed tagħmlu intom, ma tantx tinżlilna din ta' mhux billi qed titkellem. X'inqalilhom hekk Ġesu anke l-apostli ta'. Allura dak li qed jippritkalhom ħajjippratkaħu l-ewwel. U allura poġġa lilu nnifsu mudell għax tqila. Toqgħod tħares lejn nies ara dak kulħadd competition, kulħadd irid il-promotion, kulħadd irid l-ewwel post, kulħadd irid il-kbir. Kristu ħarsu lejja. U għalhekk qalilna l-aħħar sentenza. Ħanna nirrepetilkom. Għax hekk ukoll bin il-bniedem, jiġifieri jien ma ġejġ biex inkun moqdi, imma biex naqdi u nagħti ħajti għall-oħrajn. Ġesu qed jgħidilhom l-apostli, ħarsu lejja. Tqogħdux tħarsu lejn dak u ieħor lejja. Jien ġejtaw bħala għaddej. Tiftakru f'ħamis ix-xirka? Kristu liben Talla, ineħħi il-mantell u jilbes il-fardal. U jinżel jitbaxxa jaħsel ir-riġlejn tal-apostli. Kellu raġun bejnietna taf Pietru, taħsel li saqajja min jafx kemm għandi nugrufuni, għada sajjiet kien. Rabi kbira li Kristu jitbaxxa, jien għaddej. Uħsiltilkom saqajkom biex anke intom taħslu saqaj xulxejn. Kristu għaddej taħajtu jibsa taħti ġildek biex issalva l-ħadd ieħor u hekk għamel. Allura, tgħidu li id-det tqila il-lezzjoni tal-lum tqila, veru tqila tqila. Imma prattika. U kieku l-familji tagħna nużawha, ħankun kbir, imma nkun kbir fil-qadi. Ħankun l-ewwel, imma l-ewwel biex insefter lill-mara u l-tfal, eċċetera. Ngħidulkom eżempju, biex taraw kif daw l-affarijiet Kristu ma jitkellemx fl-ajru prattiċi. L-Italja kien hemm businessman kbir, Milan. Businessman li kellu negozju mill-aqwa, factory, kien jismu Marcello Candia. Sata sar miljonarju. Kollu business jimxi, mexxi ħafna. Fin-1965, għara xaqabel dan,
beħ kollox ta'. Għalfem biex imbat joqgħod fuq il-poltruna. Le. Biex imur il-Brażil. Mhux saċerdot dan ta' sekular. U fejn il-Brażil? Ma l-ifqar fost il-fqar, il-Lebrużi. Sema li hemm ħafna Lebrużi u m'għandhomx sptarijiet. Bil-flus, beħ il-fakti bil-flus, mur nibnilhom sptar. Bena wkoll medical school għan nurses u għat-tobba. U stess daħal mal-infermiera idewwi u jaħsel il-pjagi tal-imsejkna Lebrużi. Fin-1965. Kulħadd baqa' hekk. Da miljonarju kellu flus kemm irid. Kien hemm ġurnalist ma rridx jemmen jismu Torelli. Irrid naraw x'veru din, għax mhux ma tantx nisemgħu huwa wisq. Mar hemmhekk u jara lil Marcello Candia ma rridx jemmen il-lajneh. Dak ex-miljonarju qed idewwi ir-riġlejn tal-Lebrużi l-iktar pjagi koroħ. Arku bteħ! Tant li dal-ġurnalist isimhu staqsek. Marcello, inti arku bteħ kemm? Tinsewx li il-feriti tal-Lebrużi jintnu wkoll, u x'qallu, iva, nitbaxxa ħandewwi il-lamjien, torox, il-dawn li huma bla saqajn, il-dawn li huma bla subajn, eccetera. Imma arku btejk. Semgħu x'qal, Marcello Candia. Ninżel arku btejja quddiem il-morda għax dawn ukoll għandhom dinjità. Mhux billi huma sfigurati, dawn għandhom dinjità. Jiena meta ndewwi lilhom, jiet ndewwi fihom lil Kristu. Ixxukjak. Miljonarju min jaf kemm seta' kieku jrid jgawda, imma l-ħajja tiegħu għamela fil-pratika kif qal Ġesu, flok qat l-ewwel bl-air condition u bil-poltruna u rewwa mar idewwi l-ifqar fost il-fqar. Minnu l-ewwel kieku qat miljonarju jew issa bdiet il-kawża tal-beatifikazzjoni tiegħu. Jallat ikollna dal-businessman mudell għal kulħadd. Anke jien u jien nistgħu. Titkun l-ewwel oqgħod l-aħħar ħej. Titkun ta' quddiem aqdi lill-mara, lit-tfal, lill-familja. U hekk meta nixċekknu nkunu kbar. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistaqarru il-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, Iben waħdini ta' Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missieru bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-ġibel.
li hu meqjun weġġa' flimkien mal-missieru mal-iben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej amen. Kristu illum tagħna lezzjoni ta' umiltà kbira ejjew nitolbuh li nwettquha matul dil-ġimgħa. Kun mal-Knisja tiegħek mulejja u xxandar il-kobor ta' mħabbtek u l-kobor tal-imħabba tagħna lejn xulxin nitolbu. Għamel mulej li aħna nkunu bnedmin ta' sakrifiċċju ħanejnu speċjalment il-ifqar fost il-fqar nitolbu. Biet minna kull xorta ta' erq, ta' reba, ta' ambizzjoni, ta' ħażen ħalli ngħixu ta' aħwa ma' xulxin nitolbu. Għamel li nkunu nixbħu lil Kristu ibnek u bħalu ma nfittxux li nkunu moqdija imma naqdu lil xulxin bl-imħabba nitolbu. All-irwieħ ta' ħutna, qrabatna u benefatturi tagħna. Smana, nitolbuk mulej nagħmlu talba fil-qalb tagħna. Għal xi ħadd xi ħadd bi problemi, xi ħadd marid, nirrikmandawhom il-Ġesu. Mulej Alla li tista' kollox miġburin hawn f'dan il-jum, inweduk li matul dil-ġimgħa anki aħna nippratkaw ftit l-umiltà ma' xulxin bi Kristu Sidna. Issir li jista' kollox. Atina mulej li permess tad-doni qaddisa tiegħek naqduk bi spirtu ħieles u li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' daw il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l fuq. Niżuħħajr lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien mulej Mister Qaddis inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Kristu ħenna għalina fil-miżerji tagħna. Oġbu jitwilet minn verġni, miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina il-ħajja bla tmiem. Ejjew għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħu u ngħidu bla eda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smewwiet, mbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija, għaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien sejjenata biex mirraj ħibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla għall-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi, nħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu li l-koll jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Nitolbu għall-Knisja. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tan Anton, mal-Iskwijiet, is-Saċerdoti u l-poplu kollu tiegħek. Għall-irwieħ tal-benefatturi ta' das-santwarju. Ftakar ukoll mulej fil-qaddejja tiegħek li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għal ħajja. Fil-mejtin tagħna ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Issa nitolbu għal ħajjin, mod speċjali għal dak li iktar għandhom bżonn. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Mala Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kristu għallimna dit-talba li se ngħidu, innotaw fija. Ma għamilix first person, għatini l-ħobza ta' kuljum, lili, le, għatina. Għax aħna aħwa u għaddejja ta' xulxejn. Flimkien ngħidu, missierna li jinti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, aħfrinna d-nubietna, bħalma naħfru il-minuħa għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Kristu preżenti, nkellmu lilu, nippreparaw rwieħna biex nirċevuh. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid li l-apostli tiegħek nħallilkom is-sliem, nagħtilkom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla.
Danu Ġesu il-ħaruf talla, danu li jneħħidnu bit tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Stejt kelma waħda.
bħalissa Ġesu qiegħed fina, ejjew naħsbu ftit f'dik is-sentenza li qal il-Papa Franġisku xahar ilu meta mar l-Ungerija u għamel pritka sabiħa fuq l-Ewkaristija għax kien hemm il-Kungress Ewkaristiku Internazzjonali l-Ungerija. U l-Papa qal hekk: kemm hu kbir Alla. Imkien ma jesew tantu kbir. U sa frattant jiċċekken u jinħeba taħt biċċa ħobs. X'differenza minni u minnikom, mhux hekk? Aħna nixtiequ nidhru, nixtiequ. Alla tagħna iħobb jinħeba u jiċċekken. Ġesu għatin il-grazzja li dil-ġimgħa nagħmel ftit homework u flok infittex l-ewwel post, nipprova nfittex l-aħħar post ħanaqdi lill-oħrajn. Nitolbu. Għamel mulej li bissem li nieħdu fis-sagramenti mqazza nimxu l-qudiem fi treq it-tajba, hekk li niqdew sewwa bil-ġid tal-art u nikbru fil-għerf bil-ġid tas-sema. Bi Kristu Sidna, il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' pilu, il-firxet id-dija, li tixet imħabtek, Omtana Marija. Ave, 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 Ave Maria. Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria. il-lejl it-tajjeb lil kulħadd. Karmela, ħawleħlek sebħajt, sabiex tiġi żurek, fisrejk li narajt. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave Maria.